Nhar is-Sibt 6 ta' Jannar 63,500 anzjan u anzjana bil-pensjoni tal-irtirar se jirċievu żieda dovuta lilhom fil-pensjoni. B'kollox il-pensjoni tagħhom se tiżdied bi 15 euro fil-ġimgħa li 10 euro u 73 ċenteżmu minnhom hija żieda fir-rata tal-pensjoni hekk kif imħabbra fil-budget għal din is-sena u l-kumplament 4 euro u 27 ċenteżmu hija żieda fir-rata tal-għoli tal-ħajja. F'konferenza tal-aħbarijiet għal pinnies u l-anzjani fil-Pjazza Traħal Ġdid ġie spjegat kif il-maġġoranza tal-pensjonanti tal-irtirar huma dawk li jirċievu l-pensjoni ta' żewġ terzi. Il-kumplament tal-pensjonanti li jgħoddu għal madwar 31,000 se jitħallsu fil-ġimgħat ta' wara. Propju għada 6 ta' Jannar ħajkunu qegħdin jirċievu żieda tagħhom il-pensjonanti tal-irtirar. Mbagħad ġimgħa wara ġifieri fit-13 ta' Jannar ikunu jmiss il-pensjonanti Romol. Mbagħad fl-20 ta' Jannar ġifieri bħala ġimgħatejn ikun imiss il-pensjonanti tal-invalidità u anka il-pensjonanti li jieħdu l-pensjoni minima. Tajjeb li ngħid li l-pensjonanti tal-età non kontributorja diġà rċevew iż-żieda tagħhom fl-aħħar pagament tal-sena l-oħra illi kien ikopri 4 ġimgħat bil-qudiem. Iż-żieda fil-pensjoni se tkun is-seba' waħda konsekuttiva mill-2018 l-hawn u l-pensjonanti llum qed jirċievu bejn 30% u 68% iżjed milli kienu jirċievu 11-il sena ilu. Miġbura f'daqqa żidiet fil-pensjoni mogħtija mill-2013 sal-lum ilaħqu 3,350 euro fis-sena. Dawn l-ammonti huma il-minimu li żdied kull pensjonant għaliex hemm eluf ta' pensjonanti oħra li żdiedu aktar minn hekk, grazzi għal numru kbir ta' miżuri oħra mirati għal gruppi differenti ta' pensjonanti. Fosthom Romol, pensjonanti li rtiraw wara l-2008, dawk tas-servizz u li kienu jħallsu t-taxxa u nisa li kellhom 10 snin kontribuzzjonijiet imma ma kinux jieħdu l-pensjoni. Il-Ministru responsabbli mis-settur soċjali f'pajjiżna Michael Falzon spjega kif in-nefqa totali fuq il-pensjonijiet din is-sena taqbes il-1.1 biljun euro u hija 90% aktar tan-nefqa fuq il-pensjonijiet ta' 10 snin ilu. Illum qed nitkellmu li f'10 snin kull pensjonant u pensjonanta f'pajjiżna li jdaħlu madwar 100,000 qed jaraw mhux bissieta ta' 60 euro oħra f'dak li huwa kull 4 ġimgħat, imma wkoll jekk inħarsu fuq dak li huwa nefqa globali, illum qed nitkellmu fuq nefqa ta' 1,160 miljun euro. Fi dak huma żidiet sostanzjali minn barra benefiċċji oħra illi hemm li huma marbutin imbagħad pereżempju ma' Romol fejn qed naġġustaw nirranġaw l-inġustizzji li ħoloq ħadd ieħor fl-2006 bil-famuża klassifikazzjoni ta' qabel u wara 1962. Intant matul dan ix-xahar ukoll se jidħol fis-seħħ titjib f'aktar benefiċċji soċjali bħal benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja, iż-żieda fiċ-Children's Allowance u żieda fl-assistenza d-diżabilità u fl-allowance għall carers ta' dawn il-persuni.